Hawnhekk imġar ix-xini f'Għawdex, dan huwa wieħed mill-aktar postijiet kwieti fil-Gżejjer Maltin. Imma sa ftit ġimgħat ilu kien wieħed mill-aktar postijiet imfittxija fid-dinja għaliex hawnhekk kienu Angelina Jolie u Brad Pitt jaħdmu l-film By the Sea. Kemm damu Għawdex kulħadd prova jarrex biex jara jarahomx, imma mhux kulħadd irnexxielu jarafhom. Aħna ltqajna ma' Rosina li għandha ristorant ftit il fuq minn hawn li qaltilna li marru jiklu għandha u ma rfithomx mill-ewwel. Tlajt minn imġar ix-xini, ġejt sannat u dħalt nieħu kafè minn għand Rosina. Hawnhekk f'dan il-ħanut xkejken ftit ġimgħat ilu kien hawn Angelina Jolie u Brad Pitt u ħafna min-nies li kienu qed jaħdmu fuq By the Sea li ġew jieklu jxorbu hawnhekk. L-istorja bdiet meta Chris Brigham, l-executive producer tal-film, beda jmur jieħu kafè għand Rosina wara li jispiċċa mill-filming. Kien jiġi id-direttur tagħha kien jmur jimxi fil-għodu u fil-ħin. Ek, bat flaxija xinu kull-lest mix-xogħol kienet jisa l-ħin tad-9 ta' bil-lejl. Jiġi jieħu drink u jmur id-dar fejn kien joqgħod. Rosina ma kienx taf minnu, ħasbitu turist. U aħna nissuspettaw li meta saret taf min kien iffansjatu xi ftit għax bejnietna Rosina għadha xebba. Għalli jiena wieħed minn tal-films ta' Angelina. Għatlu, that's nice, Jan. Għatlu, man, sayna, we have a talk together. Għatlu, għaxħad pjaċir, Jan, xinġaw, u jisuħa konfidenza miħej, u jien ukoll għadna nitkellmu hekk. Il-kelma ġriet li l-ikel ta' Rosina tajjeb u l-atturi tal-film ta' Angelina Jolie u Brad Pitt kollha bdew morru jiklu u jieħdu l-kafè għand Rosina. U darba mar Brad Pitt ukoll. Imma Rosina ma rfitux. Jamma nafx minnu dan Brad Pitt, għatma rajtu bajna, ja? Wafqet karozza u barra, sewda, taxi u daħlu tnejn. U dejn, xin daħlu tnejn, naw fil-bar. Kelli li kienet taqat wara l-bar, għalt li Rosina, ejja għalt li xawiħed minnom, għat nibza minnu. Għattela tibza minnu magta fit-tieħ drink, jan. Għalt li le, għalt li hija taħint, għalt li, oh ħriġt, għattilhom. All right, għattilhom, nservikom. U ħadu xi tnejn birra kienu ħadu local beer. Dakinhar li Brad Pitt mar għand Rosina, martu Angelina Jolie ma kienx miegħu. Meta wara ħafna Rosina saret taf li kien Brad Pitt, stiednet l-Angelina Jolie tiġi għandha wkoll. Kien ngħidilhom meta kienu jiġu kien ngħidilhom kemm nixtieq nara l-Angelina. Kien jgħidu li l-Angelina mhux ħadd tiġi. U darba minnhom battilha jien għattilhom ħawdula fl-ixku nażel. Il-dik tagħha u l-accountant tagħha u ħaditula. Għalli jiva, għalli tifrazzaħ. U ħadet pjaċir, xintajtula ġiet laħda u għalli thank you. Imma qabel telqet lura lejn l-Amerika, Angelina Jolie marret ħabbat il-bib ta' Rosina u tagħta ritratti ffirmati. Għalli, that's for you, Rosina. Għattila thank you very much. U daqsek. In-nies tal-film rabtu qalbhom mal-ħanut ta' Rosina, tant li l-accountant tal-film iddeċidiet li tiżżewweġ hemm. U din kien hemm waħda minnhom. Qalet, issa I want to marry here. Għattela fejn, where you want to marry? Għadli in this small bar. Għattela this small bar. Għattiżżewweġ, yeah. Għattela. U hekk għamlet, ftit ġimgħat wara żżewġet għand Rosina. U mbagħad dan xelt il-faċċata bħalma nixela fil-festa u huma aktar għamlu dawl u kienu sabiħ ħafna. Kulħadd għaddej, għelu dak x'qed isir għand Rosina. Badraw, lara jisfnu hawnhekk bil-libsa tat-tieġ. Sirna nafu li fil-ħanut ta' Rosina mhux Angelina Jolie u Brad Pitt biss marru. Infatti sibnila guestbook iffirmat minn ħafna nies popolari bħal l-attur ta' The Hobbit Billy Connolly.